Joseph Zarb kien xob steward tal-General Workers Union u kien jaħdem bħala security mal kumpanija JF Security and Consultants Services Limited. Il-General Workers Union għalet li minħabba xol trade unionistiku tijaw, Zarb ma kienx imur tajjeb ma superiuri tijaw u tkeċa bliskuza li l-atteġġament ma kienx u tajjeb mal-klienti fuq il posta xol. xogħol. Il-Tribunal Industriali saħaq li l-ħaddim in kwistjoni kien ħaddim eżemplari u kien ifittex id-dritti tiegħu ta' sħabu billi anke fuq il-ħarsin ta' saħħa u s-sigurta fuq il posta xol. xogħol. Il-Tribunal id-deċida li dak li telef l-impjegat għandu jkuni kumpensat fi għat li rritin bat messaċar li tkeċija nġusta trittiġi penalizzata. Il-Tribunal i-konkluda li l-ħaddim li telef l inġust għandu jiġi kumpensat. تع سته عشر الف